PillPick, sistema robotika li se twassal il-mediċina lil pazjent li jkun rikoverat fl-isptar Mater Dei fi 3 minuti u nofs. Id-dettalji dwar dan il-proġett tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Il-proġett b'investiment ta' 12 miljun euro ser isir minn konsorzju ta' kumpanniji barranin. Malta se tkun wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li se tdaħħal din is-sistema robotika li tintuża fi sptarijiet ewlenin fosthom fl-Italja u fir-Renju Unit. Il-konsulent maniġerjali fil-Ministeru għas-Saħħa Mike Farrugia spjega kif se jaħdem dan il-proġett. B'kollox se jkun hemm żewġ robots fl-imħażen tal-mediċina, 2 robots kbar fl-ispiżerija ta' Mater Dei u 18 robot ieħor madwar l-isptar Mater Dei. Meta t-tabib jikteb ir-riċetta lil pazjent, din se tiġi analizzata minn software li se jara bosta ħwejjeġ fosthom il-pis tal-pazjent, xi pilloli oħra qed jieħu, l-età u fuq kollox il-mediċina li t-tabib ordnalu taqbilx mal-pazjent. Kif tapprovaw, kif is-sistema tapprova tmur il-computer jippekja l-mediċini waħda, jibgħat jikteb l-isem tal-pazjent u l-ID, jagħmilhom ġo ring għax dawn ikunu il-pinnoli għall-ġurnata kollha, jagħmilhom ġo tubu u jibgħathom fis-sistema pneumatika li 3 minuti u nofs wara jaslu fis-sala. It-tieni puntu li n-ners meta tirċievi l-mediċina tmur fejn il-pazjent taqralu l-brazzoletta, l-ID. Dan il-proġett se jieħu madwar 3 snin biex jitlesta fejn se jsiru studji u analiżi ta' sostenibilità tal-proġett. Fis-sena 2020 stintażel sala għal proġett pilota u jsir taħriġ għal professjonisti mediċi. Huwa maħsub li sa Diċembru 2020 is-swali kollha fl-Isptar Mater Dei ikollhom din is-sistema. Bil-ħsieb ikun li din is-sistema la darba titħaddem tkun anki fl-Isptar Monte Carmeli. Is-sistema se tnaqqas l-iżbalji li jistgħu jsiru u l-ħela tal-mediċina li jista' jkun hemm. Min analiżi li kienet saret irriżulta li fl-Isptar Mater Dei u l-Isptar Boffa inħlew mediċini u affarijiet mediċi li kienu jammontaw għal 2 miljun euro. Dal-mediċini billi qegħdin waħda u billi qegħdin ġo pakketta għalihom jekk ma jintużawx għax il-pazjent jibgħatu ħidda jiddischarġjaw jew il-pazjent kif għattint jibdlulu il-mediċina. Dal-mediċini jarġaw jimbagħtu lura u jarġaw imorru fiċ-ċirklu tas-sistema. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal il-Ministeru għas-Saħħa dejjem idaħħal sistemi ġodda biex il-pazjent jibbenefika mill-aħjar teknoloġija. Qal ukoll li din is-sistema żżid l-effiċjenza u toffri servizz aħjar lill-pazjenti. Din il-ġimgħa il-bieraħ bdejna klinika ġdida għal persuni trans, il-ġimgħa l-oħra investejna u lonċajna investiment qawwi fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija, llum qegħdin ninvestu qegħdin nillonċjaw proġett ġdid li ħajkun qiegħed jagħmilha aktar safe, aktar effiċjenti fejn jidħlu l-mediċini li l-pazjenti jieħdu tagħna fl-isptarijiet tagħna. Dan il-proġett tħabbar 3 ijiem wara li l-ġurnal awtorevoli internazzjonali The Lancet klassifika l-qasam tas-saħħa f'pajjiżna fid-9 post fost 195 pajjiż. Dan meta analizza fost l-oħrajn kemm is-servizzi u l-mediċina huma aċċessibbli għall-poplu, il-listi ta' stennija, l-affordabilità u s-sostenibilità.